Laqgħa taħraq tal-grupp parlamentari nazzjonalista fil-bidu tax-xahar li għadda kienet ikkaratterizzata minn episodju violenti meta d-deputat nazzjonalista Herman Schiavone ipprova iħeb għad-deputat u eks kontestant għall-kariga ta' kap Chris Said. Kien Franco De Bono li fuq is-sit tiegħu żvera li l-laqgħa tal-grupp parlamentari li saret fis-6 ta' Novembru li għadda kienet waħda ikkaratterizzata minn ajjat u tiżbid li nsema jidwi minn bosta nħawi tal-Parlament. Ingħad li fhim minnhom id-Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone qam bil-wiefqa u prova jħeb għal Chris Said, tant li kellu jinżamm minn bosta deputati oħra fosthom Carlo Aquilina. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista konfermaw mal-inċident u qalu li Schiavone u Said kienu bil-qiegħda 2 metri biss il-bogħod minn xulxin. Żidu jgħidu li l-imġiba ta' Schiavone ma kienx denja ta' deputat parlamentari, tant li spiċċa skuża ruħu fuq ċed grupp uffiċjali li għandhom id-deputati nazzjonalista fuq WhatsApp. Meta kuntattjati mis-sit Lavin Malta, kemm Said u kemm Schiavone għażlu li ma jikkummentawx, b'dan tal-aħħar ma jiċħaġġ dak ir-rapurtat. Il-kwistjoni inqalet dwar mozzjoni li jippreżenta Chris Said u li fiha talab li jiġu investigati l-allegazzjonijiet li għamlet il-blocker Jeffrey Caruana Galizia, inkluż dawk fil-konfront tal-kap Adrian Delija. Ingħad li Schiavone beda joffendi lil Said bil-familja waqt li beda jgħajjat u jsabbat b'Said jibqa' bil-qiegħda u ma jirreaġixxix.